Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qed tiffaċċja r-rabbja dejjem tikber mill-maġġoranza tal-gruppi politiċi waqt li akkużawha li qed ixxaqleb lejn il-lemin estrem biex tikseb it-tielet mandat tagħha fil-poter. Dan partikolarment wara li l-EPP, il-familja politika li huwa affiljat miegħu il-Partit Nazzjonalista, appoġġja lill-estremisti tal-lemin biex iwaqqfu żjara ppjanata minn delegazzjoni Ewropea fl-Italja dwar is-saltna ta' dritt, totalment differenti minn kif ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista inkluża Metsola jaġixxu fil-konfront ta' Malta stess fi żjarat simili. Tali akkużi kontra l-EPP u Metsola tqajmu waqt il-konferenza tal-presidenti tal-gruppi politiċi nhar l-Erbgħa, fejn il-grupp tal-Ħodor iddeskriva tmexxija fil-Parlament Ewropew bħala miżerabbli. Dan wara li l-EPP irtira minn ftehim preċedenti li kellu jwassal għal żjarat ta' osservazzjoni u investigazzjoni fl-Italja. Metsola tenni l-iskuża li l-Parlament Ewropew għandu żjarat simili u li dawn għandhom jiġu riveduti. Il-pożizzjoni tal-President tal-Parlament Ewropew kompli żiedet it-tħassib tal-gruppi politiċi oħrajn fejn indikaw inqas fiduċja fit-tmexxija tagħha. Ma dan, sostnew li Metsola tinsab f'kampanja sieħa biex issalva ġilda, waqt li akkużawha li qed tonqos milli tiddefendi l-ogħla standards għax hekk jaqblilha. Metsola qed tittama li terġa' tiġi konfermata fil-pożizzjoni li f'dak il-każ jagħmilha l-ewwel persuna li sservit lit termini konsekuttivi.